fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru da s-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Katrina u Karmelo Buġġejja. Hija wħud narfu n-nuqqasijiet tagħna. Propju hekk ta' kull mill-darba aħna ma rafniex ngħixu u nkunu xhieda tal-imħabba kbira ta' Alla lejna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddiż, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier, indbat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-Qdusija u wrejtna il-misteru tal-Aġeb. Atina li nistqarru il-fidi vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: staqsi l-iżminijiet tal-imoddi, iż-żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art, fittex minn tarf għal ieħor tas-sema, u wara kien xem ġrajja hekk kbira bħal din, jew qatt instemat oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu li sema leħen Alla jitkellem minn ġonnar bħalma smajt int u baqa' ħaj? Jew qatt xi Alla fittex li għażel għalih poplu minn fost popli u ieħor b'tiġrib, b'sinjali, b'eġubijiet, b'taqbit, bid qawwija u bidrieħ merfuħ bejn kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu l-mulej Alla tiegħek? Mela kuna fil-lum u żomma f'moħħok li l-mulej u tassew Alla kemm fil-għoli tas-sema, kemm hawn isfel fuq l-art u li m'hawn xi ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok risq int u wliedek warajk. Ħalli tgħix żmien twil fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lil Alla. Salm sponsorjali, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu, ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art, ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Bil-kelma tal-mulej saru smawiet u b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom. Għaxu tkellem u kollox sar, u ordna u kollox seħ, ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ara jnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu, biex jeħlishom il-mowt ħajjithom u jħajjihom fi żmien il-ġuħ, ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej tjieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna, ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu.
Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, Ħuti. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma uliet Alla. Għax intom ma rċivejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'. Imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom uliet adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna uliet Alla. Jekk aħna uliet, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu, la darba aħna nbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 il-dixxieplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum, il-festa tat-Trinità Qaddisa Eżies, mhijiex festa li niċċelebrawha darba fis-sena, imma hija l-festa tal-ħajja tagħna kollha kemm hi ta' kuljum tan-nisrani. Dan tagħmlu l-Knisja darba fis-sena biex għall-inqas darba fis-sena nirriflettu ftit fuq dak li aħna mistednin ngħixu ħajjitna kollha. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna ifissrilna dan kollu fi ftit kliem, imma forsi hemm kelma ma tantx nifhmuha u ħanfissirha dalgħodu. Ġesu x'jgħidilhom lid-dixxiepli: morru għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha. Għamel dixxieplu jiġifieri għamel in-nies għejn lin-nies biex isiru dixxiepli tiegħi. U xi tfisser il-kelma dixxieplu? Il-kelma dixxieplu jfisser dak li jisma' it-tagħlim tal-imgħallem tiegħu u jpoġġih fil-prattika. Ma naraw diġà l-ewwel sens, jien nisrani, jien Kristjan, mhux ta' nar ta' ħadd.
jew ta' darba fis-sena, imma ħajti kollha. Il-ħajja tiegħi trid tkun ħajja li fija jien ikolli mumenti fejn jien tassew nisma' l-kelma ta' Ġesu. U bil-għajnuna u l-qawwa tal-Ispirtu Santu nipprova ngħixha. Imma mbagħad ikompli jgħid xi ħaġa oħra. Għamlu dixxiepli lill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. X'nifhmu bil-kelma ta' għammet nagħmduhom? Naħseb il-kol tgħidu meta jitwildu trabi neħduhom il-Knisja, ikun hemm is-saċerdot u jitfalhom ftit ilma fuq rashom. Il-kelma preċiża għammet mhijiex tant itfa' ftit ilma, imma għarraqhom fl-ilma, għazzu fl-ilma kollu kemm hu. Tantu veru l-ewwel magħmudijiet hekk kienu jsiru, illum għad hemm ukoll momenti fejn issir il-magħmudija fejn it-tarbija jew l-adult jiġi mgħaddas kollu fl-ilma. Għaliex dan? Hawnhekk f'nofsna hawn il-battisteru tistgħu tarawh bl-ilma. Jekk hawn xi ħadd minnkom forsi jkollu x-xorti jmur anke hawn qrib tagħna t-Tuneżija, f'wieħed mill-aktar battisteri jiġbaħ ħafna l dan imma ikbar, fil-qiegħ huwa miksi kollu bil-mużajk u kollu mimli biġbijat ta' ħafna ħut. Għaliex? Biex ifisser x'inhu n-nisrani. U dak qiegħed mibni fuq dak li kien iħobb jgħallem wieħed mill-ewwel kittieba tal-Knisja fl-ewwel żminijiet tagħha, fejn kien jgħid in-nisrani hu bħal ħuta li tom fl-ilma tal-imħabba ta' Alla. Dan hu il-misteru tat-Trinità. Il-misteru dak li qegħdin niċċelebraw, il-Knisja trid tfakkarni li jien permezz tal-magħmudija ġejt marraq mitfuħ fl-ilma tal-imħabba ta' Alla. Jiena u int nowmu, ngħixu, nieħdu n-nifs bħal ħuta fl-ilma. U dak l-ilma huwa xejn għajr l-imħabba kbira ta' Alla. Dan huwa l-misteru tat-Trinità eżies. Imma kif jiġri l-ħuta, aħna wkoll ħafna drabi hekk jiġrilna. Il-ħuta tgħix sakemm qiegħda fl-ilma. U forsi xi drabi laqqas naħseb tintebaħ li qiegħda dejjem fl-ilma, għax dik hija n-normalità ta' ħajjitha, maħluqa biex tgħix fl-ilma. Imma meta ħuta terfaħħa u hija mill-ilma x'tagħmel? Tferfer tnejn, tipprova taqbeż biex terġa' tmut fl-ilma u jekk tħallija barra tmut. U ħafna drabi jiena u int jista' jiġrilna l-istess ħaġa. Ma nintebħux bl-imħabba ta' Alla. Qegħdin imdawrin bl-imħabba ta' Alla u ħafna drabi lil Alla ma nħossux. Ħafna drabi lil Alla ma nintebaħx bih. Ħafna drabi lil Alla ninsieħ. Imbagħad jiġu f'momenti forsi xi ftit tibsejn u nintebaħ. Ngħid imma fejn hu Alla f'ħajti. Dan huwa eżies il-misteru tat-Trinità. Imma hemm momenti sbieħ fejn jien Alla nħossu u tafu meta jien il-kelma tiegħu ngħixha. Meta jien nibda ngħix għal dak li ħalaqni. Meta jien
il-kelma li nisma' nibda nipprattika. Ħana tikom ftit eżempju mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Hawn minna kapaċi jgħod kemm il-darba qarrejt f'ħajtek. Jien m'iniex kapaċi ngħoddhom. Però nista' ngħid ħaġa waħda. Kull meta tlabtu jaħfirli, Alla ħafirli dejjem. Għax jien aħjar minn ħadd ieħor. Altru. Għax jien għaraft li għandi bżonn l-imħabba tiegħu. Għax jien għaraft li għandi bżonn il-ħnina tiegħu biex ngħix. Inkella qalbi ħatkun infawra bir-rabja. U għalhekk irsaqt lejn Alla u għetlu mulej jiena fraġli, aħfirli. Naraf in-nuqqas tiegħi, naraf li jien kont egoist, naraf li jien ħtaft lil ħadd ieħor, li żbaljajt, naraf li jien fittixt li l-nifsi, ħabbejt li l-nifsi aktar mill-li ħabbejt l-oħrajn. Aħfirli mulej. U l-mulej ħadnek miegħu bil-ħniena tiegħu. Dik hija esperjenza tal-imħabba trinitarja fina. Meta jint smajt kelma, kont mifxul u smajt kelma tal-Evanġelju, jew kelma minn xi ħabib tiegħek, jew minn martek stess, jew minn żewġek, jew minn uliedek. U kelma li lilek tagħtek id-dawl. Dak huwa sinjal ieħor biex inti tintebaħ li Alla jridlek il-ġejt. Biex inti tintebaħ li Alla jħobbok u kontinwament qed idawrek persuni li jridu jgħinuk timxi fil-ħajja ta' kuljum. Għaliex il-koll nafu affarijiet u persuni u ċirkustanzi li l-fixkluni hemm dejjem fil-ħajja. Imma hemm ukoll persuni li lilna jgħinuna. Din hi il-misteru tat-Trinità eżies. Il-misteru tat-Trinità anke din meta aħna nużaw il-kelma misteru, aħna mill-ewwel naħsbu li l-kelma misteru hija xi ħaġa li jien ma nistax nifhimha b'moħħi. Iva veru, ma nistax nifhimha b'moħħi, imma nista' nħossha, nista' ngħixha. Kemmu kbir il-baħar u sabiħ biex nibqgħu anke fuq it-tema tal-ilma u l-magħmudija. Meta jien ngħid ara kemmu sabiħ il-baħar, issa daqt jibda iż-żmien anke li mmorru l-baħar u nowmu. Meta idduq tassew il-isbuħija tal-baħar billi toqgħod taraħ fuq il-films, fuq il-video, fuq it-television. Meta inti tagħmel esperjenza tiegħu, meta inti tinżel tom, tinżel todos fih u tħoss li hija tom fih. Hekk ukoll Alla. Kull aħna mistednin biex il-ħajja tagħna tkun esperjenza tal-imħabba ta' Alla. U l-imħabba ta' Alla ngħixuha, nintebħu biha meta aħna nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Jekk Alla ħafirli, jiena mistieden biex jiena naħfer għax hemmhekk insib il-ferħ. Jekk Alla lili tani kelma ta' kuraġġ, jiena mistieden li nagħti kelma ta' kuraġġ il dawk li niltaqa' magħhom. Jekk Alla lili qed jipprovdili u mantnini bil-ġisem u d-dem tiegħu, jiena mistieden ukoll li jiena nagħmel ħilti biex immantni l-familja tiegħi, biex ngħin il-minu bil-ġuħ, biex nilqa' lil min huwa mwarrab, biex naħdem għal paċi. Meta aħna nkunu strumenti tal-paċi, ifisser li aħna qegħdin nowmu fl-imħabba ta' Alla. Ejjew nitolbuh il-mulej biex kull ġurnata ta' ħajjitna nikbru dejjem f'din il-konoxxenza tal-imħabba tiegħu. U din nagħmluha
aktar ma nagħmel esperjenza ta' imħabtu, aktar nasal biex jiena nsir nixbħu inħobb l-oħrajn. Jew nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibel waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn miet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lejmin tal-Missier u għandi jerġi' ġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben li huma jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fihom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies ejjew nagħmlu l-qalb u bi-spirtu ta' uliet u fiduċja fl-imħabba trinitarja ta' Alla inresqu il-Missier lill-Liben u l-Ispirtu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja, għall-missjonarji sabiex bħeġġa u b'imħabba ikomplu jwasslu il-kelma ta' Alla lil kull bniedem. Nitolbu għalina l-koll li fil-Magħmudija aħna ġejna mazzin fl-ilma tal-imħabba ta' Alla biex narfu ngħixu dak li aħna tassew nitolbu. Il-bieraħ u l-lum il-Papa nieda il-ġurnata ta' tfal mondjali. Il-tema prinċipali hija l-paċi. Ejjew nitolbu biex isseħħ il-paċi fid-dinja, biex kull bniedem, kull tifel, kull tifla ikunu jistgħu jgħixu verament l-umanità tagħhom, ikunu jistgħu jgħixu fis-sliem, fil-paċi. Nitolbu għalina l-koll sabiex il-kelma ta' Alla li nisimgħu tqawwina fil-mixja tagħna, iddawwa l-idlamijiet li magħhom inħabtu wiċċna fil-ħajja tagħna ta' kuljum u narfu wkoll nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Nitolbu għall-morda tagħna, għal dawk li qegħdin fl-isptarijiet biex anke f'dan il-mument ta' dbatija huma jintebħu li l-imħabba t'Alla qiegħda iddawwarhom u tħaddanhom magħha. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Missier l-aktaroli, fl-ilmijiet tal-Magħmudija inti nissiltna l-koll f'ibnek Ġesu Kristu Siedna bil-qawwa tal-Ispirtu. Għamel li aħna ngħixu tas-sew ta' għoljiet maħbuba tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u ma' l-Ispirtu Santu, inti Alla wieħed, int mulej wieħed, għax mhux waħda il-persuna, imma għax fit-tliet persuni in-natura hija l-istess waħda. Għax dak li inti jarraftna u aħna nemmnu dwarek, nemmnuh l-istess dwar ibnek u xejn anqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-isqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw it-tliet persuni f'natura waħda, magħmulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla qiegħda, Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp,
l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Kantaw flimkien. Missierna li inti fismewit, jitqaddes ismek, kiġi saltnatek, ikolli tridint, kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, għal-ma naħfru lil-min għati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħ li isna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Jew noqogħdu ftit mumenti fiskiet. U nemnu li tassew aħna l-ulijiet ta' Alla li fuqna huwa bagħat l-Ispirtu ta' Ibnu f'qalbna jgħajjat Abba Missier. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem għal dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.